Mary Poppins Jr. Il-musical ta' din is-sena mtella b'kollaborazzjoni bejn l-Iskola Medja u l-Iskola Sekondarja tal-Kulleġġ ta' Għawdex. Qed jieħdu sehem mal-100 tifel u tifla li f'dawn l-aħħar xhur għażlu li jqattaw il-breaks fis-sibtijiet ġewwa jagħmlu l-provi flimkien ma' bosta liema dedikati. Jiena dejjem ngħid li t-teatru hija xi ħaġa verament sabiħa u mimlija kultura importanti ħafna li nagħmluha speċjalment liż-żgħażagħ u liż-żgħar. Verament edha toġobni din l-esperjenza għax qed nitgħallem b'modi differenti. Minflok qiegħed bil-qiegħda ġo klassi nitgħallem u naqra, qiegħed nitgħallem imma b'mod aktar prattiku. Vera grata li ġejt ftata f'dan ir-rwol u hija esperjenza verament unika. Tgħinna wkoll biex nitgħallmu kif nirreċtaw u kif inkantaw għandna għalliema magħna li vera jgħinuna u vera għadin nieħdu pjaċir. Id-direttur ta' dan il-musical Jamie Camilleri qal li b'attivitajiet bħal dawn l-istudenti jitgħallmu jaħdmu u jikkollaboraw flimkien. Storja klassika, storja illi dawn ħafna minnhom ma kinux jafuha, iż-żgħar, illum saru jafuha għax dik hija iktar klassika taż-żmien ta' qabel, però saru jafuha talmu ħafna dak li seħulu teamwork għax aħna fl-aħħar mill-aħħar peress li qegħdin ġewwa skola iktar nagħmluha bħala xi ħaġa edukattiva. It-tliet disċiplini ma' xulxin, għandek il-kant, is-sfin u d-drama, titħallothom ma' xulxin u dik naħseb li hija l-iktar biċċa ġieħ ta' ras illi isib id-direttur bħali. Il-musical se jittella fl-Oratorju Don Bosco fis-6 u 8 ta' Marzu.